Min meta beda jopera s-servizz tal-Crisis Resolution Home Treatment f'Diċembru tal-2021 ġew mitkellma u segwiti mal-500 pazjent. Dan is-servizz jagħti għajnuna psikjatrika anke fid-djar tan-nies f'mumenti ta' kriżi, bilan li l-maġġoranza tagħhom jibqgħu fil-komunità minflok jispiċċaw fi sptar. Dan is-servizz jingħata minn tim ta' professjonisti li jinkludi psikjatri, psikologi, tobba u infermieri. One qatta huma wieħed mit-timijiet li joffru dan is-servizz u bakkar fil-binja li qiegħda viċin l-Isptar Monte Carmeli, iżda fl-istess ħin maqtuwa u toffri ambjent san fejn dawn il-persuni jħossuhom komdi jitkellmu dwar dak li taqalhom fil-ħajja. Ġurnata tax-xogħol għal dawn il-professjonisti tibda dejjem blaqa bejniethom biex jiddiskutu l-każijiet u l-aħjar għajnuna li jistgħu jagħtu lill-pazjenti skont il-problemi li jkunu qed jaffaċċjaw. Iċ-charge nurse Dorin Kallejja spjegatilna d-definizzjoni ta' kriżi u allura t-tip ta' pazjenti li għajn dan is-servizz. Individu li jkun għaddej minn kriżi ta' saħħa mentali u jippreżenta l-emerġenza ikun għaddej minn żmien li kollu jew deterioration minn diġà jkun hemm problema ta' saħħa mentali. Jew inkella jkun għaddej minn sitwazzjoni li iwaqqaf mill-funzjonalità tiegħu ta' kuljum. Ukoll ikun hemm individwi li jesperjenzaw ħsibijiet ta' suwiċidju. F'diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż diġà jeżisti servizz ta' outreach fejn pazjenti bi sfidi ta' saħħa mentali imorru fi kliniċi apposta u jieħdu għajnuna psikoloġika b'xejn. Iżda li qed jiġri differenti b'dan is-servizz huwa li wara li persuna tidħol l-emerġenza bi kriżi mentali tiġi riferuta għal dan it-tim li fi ftit sigħat jagħmel kuntatt magħha u joffrilha l-aħjar għajnuna skont il-każ. Ħafna drabi dan is-servizz jingħata fid-djar stess tal-pazjenti. Ħriġna mat-tabib Gabriel Allul u żewġ infermieri biex insegwu l-proċess waqt iż-żjarat fid-djar. Fil-jum l-intertajna konna magħhom aħna morna għand żewġ pazjenti. Fil-waqt li f'każijiet sensittivi bħal dawn tingħata priorità assoluta lil konfidenzjalità, it-tabib spjegalna d-dinamika tal-ewwel każ. L-għada li anzjan kienet ikun aggressiv mal-mara u tieħed l-emerġenza għaliex kien jinsab fi kriżi mentali. Fil-każ tagħna li xtaqna huwa lillum nintervjenu bil-persuna naraw għad-dar, naraw li l-post tad-dar, l-ambitu tad-dar huwa wieħed sikur, niggarantixxu li anke l-persuni madwaru huma qegħdin fi stat safe u l-mediċina li konna bdejna meta konna l-emerġenza stajna nsegwa wara ġimgħa u naraw l-effett tagħha fuq il-persuna. Fosthom billi naraw jekk il-persuna għandix inqas tewdin, l-istess tewdin li kien qawwet iktar iqabbad iktar l-aggressjoni u bekk ngħidu wara mela qegħdin safe. It-tieni każ involva adult li kellu trauma fuq il-post tax-xogħol. It-tieni każ kien każ ta' persuna li beda jaħseb ħafna fuq ħajtu fejn sejra jew le, to the point li beda jaħseb ukoll jekk ħajtu għandix tintemm f'sitwazzjoni fejn kellu stress kbir fil-post fejn kien jaħdem. U kultant l-istress jekk aħna nkunu ma sibniex lajnun jkun partikolarment devastanti iwassal għal żvilupp ta' kundizzjonijiet fosthom PTSD u ansjetà u anke depression u ma' dil-persuna li stajna nagħmlu huwa li nindirizzaw dawn l-affarijiet anke b'interventi billi nsegwu l-persuna regolarment, kultant anke dak il-kuntatt uman u xi parir u x'vera li jgħin ħafna, imma anke billi nirranġaw il-mediċini u nistennew naraw l-effett tagħhom jaħdem. U spjegalna d-differenza li jagħmlu żjarat fid-djar tal-pazjenti meta mqabbla ma' appuntamenti f'ambjent kliniku. Għandek dak il-kuntatt uman li qed tara l-persuna iktar bħala imini fil-ħajja tagħha. Għandek ukoll is-sitwazzjoni fejn qed tara l-mod kif l-interazzjonijiet fil-familja jsiru, d-dinamika tad-dar u affarijiet hekk, u għandek ukoll mod kliniku tista' tħossu tara s-sitwazzjoni tad-dar u kif qed taffettwa s-saħħa mentali tal-individwu. U dik ovvjament tgħin ħafna fil-kwalità tal-ħajja tal-individwu fil-kura li nistgħu nagħtu aħna. L-appellu biex kull min jgħaddi minn sfidi mentali u speċjalment jekk iħossu fix-xifer iċempel fuq in-numru 1579. Dan il-helpline tnieda lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet mill-Ministeru għas-Saħħa huwa miftuħ 24 siegħa kuljum speċifikament għal persuni bi sfidi mentali. Jekk inti jew xi familjari jew ħbieb tafu li xi persuna għaddejja minn żmien diffiċli u li l-attitudni tiegħu qed jinbidel, tkunu hemm ta' support u dejjem offru li jew tgħinuhom rigward li ċemplu 1579 jew jattendu l-emerġenza jekk tkun vera f'mument akut biex jaċċessaw għas-servizzi tagħna.